Robert Arrigo qabbel is-sitwazzjoni tal-kriżi preżenti ma kif iġib ruħu tim tal-futbol. L-iktar sentenza li jalmuni l-kbarat tal-futbol meta kont fil-futbol is bl-Ingliż that you cannot win games if your dressing room is not united and what is said in the dressing room stays in the dressing room. Żied li jweġġa meta jara li fost il-Ministri hemm nies li lanqas ġabu kwota fil-waqt li hu ġie elett minn żewġ distretti. Tweġġa ħafna nies ukoll l-eluf meta wara jaraw li xi ħadd li tpoġġa fil-front bench laqqas għandu kwota sħiħa. Iddikjara li bħala backbencher tal-Gvern meta jitkellem ħadd ma jagħti kasu. Fil-backbench sissa meta titkellem ħadd ma jagħti kasek laqqas it-Times. Arrigo kkritika dak li sejjaħ infiq żejjed mill-Gvern. Jiena dejjem ngħid li nfiq żejjed li star f'taslima fuq openings. Aħjar nofqu l-flus għal dawk in-nies li għandhom bżonn. Aħjar tfajna xi skema oħra ta' fejda lin-nies milli dal-infiq tal-flus. Id-Deputat Nazzjonalista saħaq li ma jistax jifhem kif żewġ ministri jagħmlu l-oppost ta' xulxin. Wieħed mill-front bench Ministru tal-Finanzi għandu l-obbligu Ewropej illum ukoll biex inaqqas in-nefqa. U Ministru ieħor fl-istess front bench jippjega n-nies. Għajduli jekk jiena għandi xi ħaġa nieqsa jew le. Intant il-backbencher nazzjonalista Jean-Pierre Farrugia li qal li pajjiżna diġà jinsab kampanja elettorali u hu bħala tabib qed iħossa. Qed ikolli diffikultà li anki f'dawn il-momenti ta' kważi kampanja elettorali li toqgħod nimla il-formuli kollha tal-Pharmacy of Choice Furjan. Fi kliem Jean-Pierre Farrugia, elezzjoni f'dan iż-żmien tista' tkun barka mis-sema. Jiena ġenajt jista' jkun li elezzjoni kmieni tkun a blessing in disguise ukoll dan il-pajjiż. Il-Ministru tat-Turiżmu Mario De Marco qal jekk il-mozzjoni ta' sfiduċja tgħaddi pajjiżna jkollu kriżi kostituzzjonali. Jekk mozzjoni bħal din tgħaddi bil-maġġoranza tal-membri jvutaw favur tagħha, żgur li fil-pajjiż ikollna kriżi kostituzzjonali. Din, Sur President, tkun waħda minn dawk l-oqgħod li ma tinħax. Tkun problema li biex issolvija aktarx li jkollok tuża l-imqas tal-elezzjoni.